Satar Mejju 2026. Ħarġa 402. Paġna 34. Kif Katerina saret l-insett nazzjonali ta' Malta. Kitba ta' Abner Joe Buttigieg u Dylan Farrugia f'isem il-Fondazzjoni għall-Konservazzjoni tan-Naħla Maltija. Qari Caroline Vassallo. 24 ta' April 2026. Aziz Djarju, Bizz! Illum ftakart f'ġurnata importanti ħafna għalija. Dakinhar li sirt l-insett nazzjonali ta' Malta. X'unur! Għax ftit annimali u pjanti jingħataw dan it-titlu importanti, imma ftit jafu kif ġrat din il-ġrajja u llum irrid nirrakkontaħilek mill-bidu sal-aħħar. Darba kien hemm grupp ta' nies qalbiena. Kienu japprezzaw ħafna ix-xogħol u l-bżulija tiegħi u tan-naħal Malti. Xtaqu li jien, in-naħla Katerina, bħala naħla Maltija, ningħata l-unur tal-insett nazzjonali. Kemm kont ferħana għax qatt ma stennejt aħbar sabiħa bħal din. U mhux jien biss kont se nsir popolari, imma anke ħbiebi id-Dakkara l-oħra li bħali jagħmlu xogħol importanti ħafna għan-natura u n-nies biex jikbru l-frott u l-ħaxix ħajkollhom xi jieklu. Imma fil-ħajja mhux kollox wartu żgħar. Kien hemm ġurdien kattiv, makakk u brikkun li kif sema l-aħbar beda jgħira għalija bil-kbir. Ma setax iniżżilha li jien u n-naħal Malti konna se ningħataw unur hekk importanti. Ried li t-titlu jingħata lil-ġrieden minflok. Meta smajna dan, tgħidx kemm tħaqna? Lanqas biss jaf li l-ġrieden mhumiex insetti, bdejna ngħidu. Iżda l-ġurdien biex iqajjem rabja kontrina u jieħu t-titlu hu, beda jxerret mal-pajjiż il-gidba li jekk jien u n-naħal insiru l-insett nazzjonali ma jkunx hemm aktar qasel f'Malta. Qal li kieku nieqfu naħdmu għax nitkabbru. Ta' ġurdien makakk irnexxielu jqajjem rabja kbira. Ħafna emmnu l-gidba u ma rridunniex insiru l-insett nazzjonali. Ta' xejn ippruvaw in-nies qalbiena jaqbżu għalina u jispjegaw li l-ġurdien kien qed jikdeb għax jgħira lina. Belaw il-gidba sal-Gerżuma. Uff! Il-ġurnata meta kellna immorru l-palazz biex ningħataw it-titlu kienet fil-qrib. Konna nafu li l-ġurdien ma kienx mistieden, imma kien ġej xorta biex jisfratta ċ-ċerimonja u jipprova jisraq it-titlu. Għedna lin-nies qalbiena x'kien se jiġri u x'kienet l-akbar djufija tal-ġurdien. Għall-ikel kien jagħmel kollox għax żaqqiq mill-kbar. Ħriġna bi pjan irfinut biex ma nħalluhx ifixklilna il-festa. Fil-mogħdija li kellu jgħaddi minnha inħallulu ħafna ġobon u imbit tajjeb xixrob. U hekk għamilna. Waslet il-ġurnata taċ-ċerimonja. Maż-żernieq aħna n-naħal tirna lejn il-palazz biex nippreparaw ruħna. Filgħodu wkoll il-ġurdien telaq għalon it-triq
biex min għalih jisfratta l-festa u jisir inna l-unur. Imma f'nofs it-triq ra l-ġobon u ma felaħx jirreżisti. Intefa' jiekol, jibla u jixrob l-inbit. Tant kiel u xorob li sar tqil ċomp u ma felaħx jagħmel pass ieħor. Siker, raqat hemm u baqa' jonħor sakemm dalam. Kemm fraħna li l-pjan tagħna rnexxa. Issa ma kellna l-ħadd ifixkilna u b'hekk waqt iċ-ċerimonja ingħatajna it-titlu ferm speċjali. Minn dakinhar l-hawn sirna l-insett nazzjonali ta' Malta. Meta fil-għaxija il-Ġurdien qam u ġie f'siktu, tistgħu timmaġinaw kemm irrabja u għajjat. Imma kien tard wisq għalih għax jien Katerina u l-bqija tan-naħa Malti konna sirna l-insett nazzjonali ta' Malta għal dejjem. Il-Ġurdien baqa' b'xiber imnieħer għax ma seta' jagħmel xejn biex ineħħilna t-titlu li ksibna bi bżulija u bl-għaqal tagħna. Tgħidx kemm daħaq bih kulħadd u għalkemm għadu rrabjat, aħna ħfirnilu. Nisperaw biss li ma jerġax jagħmel xi oħra minn tiegħu. Dejjem tiegħek Katerina.